Illum f'Extra se niltaqgħu ma' persuna li magħruf fid-dinja tiegħu, magħruf fil-qasam partikolari tiegħu. Persuna li kiteb, persuna li għamel ħafna affarijiet, ma li huwa magħruf minħabba r-rabta li għandu mal-baħar. Il-baħar li palma nafu huwa marbut tista' tgħid mhux biss mal-kultura Maltija, ma mal-ħajja tagħna. Se nitkellmu dwar il-ħajja tiegħu, mhux nitkellmu wkoll dwar ix-xogħol tiegħu. Irrelevanza ta' xogħol tiegħu f'qasam daqstant importanti. U hekk kif qed nersqu lejla ħar tas-sajf naħseb huwa utli li nħarslu dan is-suġġett. Wara s-sigla dal-waqt. Magħna fl-istudio Alan Dejdun, persuna li ili naf, ningrazzjak tal-li sibt il-ħin, kont wetni li tiġi fl-studio wara li kollok iċ-ċans. Persuna li appassjonat, naħseb inkun korrett ngħid appassjonat tal-ħajja fl-ibra tagħna, fl-ibra ta' kull imkien. Persuna li ma konċ naf, sakemm irċivejt xi affarijiet li anka kellek interessi oħra fosthom il-futbol, di xi ħaġa li ma konċ naf assolutament. Naf li wkoll kellek esperjenzi oħra anka fil-qasam politiku, niġu għalija fil-qosor ħafna mhux se nitkellmu fuq il-politika ħafna. Imma mistoqsija naħseb importanti, dil-passjoni għall-baħar kienet waħda kombinazzjoni, kienet waħda li kienet xi ħaġa li tiġi. Hekk li ġrat għax bdejt istudja u mbagħad il-bijoloġija u mbagħad qed tara vera interessanti kif bdiet. Għal jien naħseb li l-ewwel li nibtet fija l-imħabba l-ambjent. Jiġifieri niftakarni dija qiegħda mpressa fil-memorja tiegħi kelli 5-6 snin, ftakar konna morna fil-kampanja ma' Omu Missieri u ma' xi tijiet. U niftakarhom dak iż-żmien jaqalgħu il-ħaxix Angliża l-qarsu imma ma kontx ta' 5 snin. Ħsibthom qed jagħmlu ħsara, sallhom nafu li l-qarsu hija speċi pjanta li tista' taqlaħħax tagħmel iktar ħsara milli ġiet. Imma dak iż-żmien kont widibthom, kont tajjat ma' Omu Missieri x'kienu qalgħu l-qarsu jiġifieri ta' 5 snin. Jiġifieri niftakarni li l-ambjent iżu dejjem kien ġo fija li nara xi ħadd tqaċċat jew jagħmel ħsara, isha mingħajr mhux għax naħseb fuqha tiġini awtomatika. Tal-baħar ġiet iktar ma' żmien. Tal-baħar ftit konna fil-baħar jien, ma tantx konna mmorru l-baħar meta konna żgħar. Missieri kien jaħdem ħafna u hekk ma tantx konna nies tal-baħar aħna. Niftakar ftit li Missieri kien joħodni tikka għax kont ingergel li ma mmurx il-baħar, kien joħodna fejn illum insomma ma tistax tidħol iktar għal żviluppat. Tajjeb f'żona f'San Ġiljan, niftakar kien miftuħ dak iż-żmien il-blat u kien jibni li xi dajje żgħar bil-karti tas-sigaretti. Jiġifieri l-karti dawk li jleqgħu fuq wara tal-pakkett kien jibni u kien jitfaħħhom fuq il-daj. Jiġifieri mbagħad dħalt l-università, għamilt il-kors tad-diving u naħseb kważi 20 sena ilu u minn hemm splodiet u mbagħad jiġifieri qabel għamilt il-kors tad-diving qisu l-baħar kien xi ħaġa li ma nafx daqshekk. Għax ma tistax tesperjenza xi ħaġa biss mill-kotba. U mit-television, jiġifieri tinżel fiha u tmisbidejk. U hemmhekk kumba bdejt. Ħaniġu għall-baħar iktar tard, se jkollna ċans. Imma mbagħad hemm ukoll l-att liħor tal-Alan Dejdun li huwa persuna li regolarment jikteb fil-gazzetti, kien jikteb fil-gazzetti regolarment ikun qed imexxi konferenzi, regolarment ikun marbut ma' riċerka tal-baħar, regolarment tkellem appartament fuq il-ħtieġa li nħarsu l-hemm u nħarsu law jew nħarsu oġġett. Imma ma' hemm l-element tal-futbol. Inti qed li qabel ma tħadd fl-istudio li 30 kilo ilu kont fil-futbol. Infatti hemm ritratt naħseb tal-lajn qabel
tijak tilab ma ħalbalzan fumenta d-debta ħalbalzan meta ħalbalzan tela fil-premier l-ewwel darba dan kważi 15-il sena ilu dak kien fi 2003 Mejju 2003 ara dak ngħidlu żmien tad-deb jiena illum orajt ħalbalzan qegħdin fil-quċċata jiena Karkaris, jens li l-nifsa Karkaris, jinlabt qabel under 15, under 16, bdejt ma Birkirkari, jent under 15. Bdejt tar, tax missiri dejem studja, ma rednix makla biġbiri. Għamilt ħames nima Birkirkari, un batta 21 sena mort maħal Balzan. Dak izmin ħal Balzan fit third division kienu. L-ewel loba li lab maħal Balzan jina Schreiber fuq il-blat jġbiri. L-lum ħal Balzan jedin fil-qoċċata tal-premier. Maftit niftakru li dak izmin, un baffeta ħessentini reground fl-2000. U jimkom maħal Balzan, fit-tieni sena tiegħi maħal Balzan, u rebaħna mill-ewwel lig aħna. Aħna konna l-ewwel tim ħal Balzan li rebaħ l-ewwel lig li sar. Jiena jew defenser, jiena nkisser, jiġifieri infatti it-tifel inħajru biex ma jsirx defensur, it-tifel fissa fil-futbol ngħidlu provoħloq, għax jiena kellimu lura ma nkunx defensur. Defensur stopper u l-arbiċċa xogħol. Ituk il-ġgan tagħhom ituk l-aħjar plejer li għandhom u inti xogħolok. Tinsa kollox u dak il-player toħroġ kontent jekk wara 90 minuta dak il-player ma jiskurjax. Jiġifieri dik il-dak tiegħek toħroġ bi clean sheet. Kif kont qis li kien nifsek player tajjeb, player tan-nofs, player. Jiena llum għandi regret li l-futbol ma tajtux biżżejjed importanzi, għamel sentej ma' tim nazzjonali ta' under 16. Sin sifirt ma' tim nazzjonali Izrael u labt kontra Franza, Turkija, ta' 16-il sena. Mbagħad laqt minn Malta. U palissa, u palissa, u palissa. Et il-coach jokoll. Et il-coach jambat, klab li jat f'qalbi ħarkirkop, għax mbat li l-axħar insomma mort ma ħarkirkop u emmek qalbi ġivira, għax klab zaħir, imma b'qalb kbira u t-nik-coach jat fal ta' 10 snin, 9 snin, jġivin il-coach jannejn, nati daqqati ta' ximmiex coach professionali, jeddi end of the day. Et imma qalbi jemma, da' u l-lum dik. Meta konti la' fil-LNDA Duncan u jħetek, għax għaw players li tant jihdu xor bis-serja ta' Jiena kont nintilef lajt ħafna karti homor, ħafna karti softball, kont nispiċċa niġġielet, kont imur id-dar bil-ħwejġ maħmuġin, kollha trapp u tajn u dem. Għax jiena tlajt fi żmien tal-blat u tal-dan, jiġri konna nilagħbu l-artificial turf lej l-aħħar il-ħaqtu jiena, ġi dejjem mibruġi konna nagħti qalbi. Wieħed minn dawk li kont toħodha bis-serjetà u personali. Wis kont nispiċċa niġġielet, dejjem nispiċċa niġġielet u wara kienu jiġu jfittxuna fid-dressing room, jiġifieri. Le, l-lum it-tifel hekk ngħidlu, ngħidlu prova tkunx bħali għax ma tgawdix il-logħba, jiġifieri. Imbagħad kemm dan il-mument fejn inti bdejt interessa ruħek fl-ambjent, fl-NGOs. Ħa niġu għalija aktar tardi tal-NGOs, l-importanza tal-dawk l-qadiet ambjentali. U jew ġralek bħal Pawlu ta' Tarsu għajt miż-żiemel, jew inkella rajt id-dawl. U ddeċidejt li tikkandida li l kien nifsek għall-Parlament Ewropew fissem il-Partit Nazzjonalista. U kien hemm momenti fej ovvjament bħal kull ħaġa oħra fil-politika, inti trid tikkritika, trid tattakka, u ovvjament ukoll tiġi kkritikat. U mnezza ħanilu hekk bħal fid-dressing room. Bħal fil-futbol, hekk iġieli. Ħanuri klip qasir nitlob ir-reġija. Da mhux marbut ma' da, marbut ma' klip li kont għamilt fl-2009 kien fil-mument pil-perjodu tal-Parlament Ewropew. Inti ovvjament kont il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista dwar l-ambjent. Ħan nisimgħu dal-klip qasir ħafna, imma jnaħseb jissimbolizza l-idealizmu tiegħek u fl-istess ħin il-fatt li dak li kont qed tgħid vera għandu valur sal-lum, imma naħseb problema hija li n-nies ma tantx jagħtu każu. Ħanna nisimgħu dal-klip qasir. Malta l-art hija limitati, hija limitata ħafna. Għandna wkoll l-ogħla tieni l-ogħla densità tal-popolazzjoni fid-dinja. Għalhekk l-aċċess għall-art pubblika hija essenzjali għall-Maltin għar-rekreazzjoni u għad-gawdija tagħha. Per eżempju meta il-ħadd wara l-offsinhar. Issa Malta nafu wkoll li hawn ħafna art pubblika li hija legalment okkupata minn individwi.
li jipoġġu daw is-signs, jidulhom riservatu signs, jew arti jew signs, u jokkupawha b'mod abbużiv, b'mod illegali. Jien nemmen li wasal iż-żmien li l-Lands Department jkun f'pożizzjoni li jippubblika r-reġistru tal-art pubblika f'Malta ħalli dak li jkun mill-kumdi tad-dar tiegħu tal-uffiċċju tiegħu mill-kompjuter tiegħu jista' jaċċessa dan ir-reġistru u jkun jaf fejn hu pubbliku u fejn hu privat. Naħseb li jiena dan huwa dritt fundamentali tal-Maltin kollha. Hemmhekk smajna YouTube magħmul homemade. Homemade, xin bla riżorsi kont jiġifieri, bla studenti tiegħi kienu jgħinu jiġifieri. Homemade YouTube fejn titkellem dwar suġġett importanti. Imma ċertament naħseb taqbel miegħi li huwa suġġett li assolutament ma tiġborx vot wieħed laqqas wieħed li perper u jtir marriħ. F'dak il-punt partikolari, f'dak il-moment partikolari, fejn inti kont qed titkellem fuq idealizmu fuq punti li huma importantissimi. Li forsi ma jbidlux il-but tan-nies, għalkemm jista' jkun li qed taffettwa l-but li ma nafu. Kont qed tinduna li forsi qed tażaq fl-ilma jew kont għadek qed tittama li tolqot il-tolqot l-emozzjoni, is-sensitività, ir-rispons tan-nies. Ara jiena sejbi dħalt fiha dik it-tellieqa tal-elezzjoni, ġifier, kelli 6 xhur biss għax jiena ġejt approvat jekk nistgħu ngħidu bħala kandidat f'Jannar u l-elezzjoni jekk m'ser żball kienet saret lejlet is-7 Ġunju, ġifier xi 5 xhur kelli kampanja jekk tista' tgħid hekk. Jiena dħalt kont kważi naf mill-bidu li mhux I wouldn't make it li mhux se nitla. Jiena rid pjattaforma biex iwassal il-messaġġ. Għax jiena iktar anka l-konferenzi fejn konna milhom, jiġifieri, bdejt konferenza f'Barriera. Fis-saw ta' Malta ta' ċaqnu jiġifieri letteralment mal-ġem ta' Barriera. Kulħadd kritikani kontrajt il-gazzetti dak iż-żmien m'għandux stajl da kif tagħmel press conference, tagħmilha f'hotel mhux tmur tagħmilha f'Barriera. Jiġifieri jiena kont qed nagħmel ma kontx qed ngħili lin-nifsi, jiġifieri kont naf. Anke meta nitkellem fuq daw l-affarijiet, kont nitkellem fuq affarijiet li kandidati oħrajn kienu joqogħdu naqra l-bod biex ma jortawx in-nies. Imma jiena kif għatlek ma kienx l-iskop tiegħi li niġi elett, kont naf li kien hemm nies binqas argumenti u biktar flus li ħajtilgħu żgur, għax inti biex titla' sfortunatament kif din il-liġijiet elettorali hawn il-flus. Jiġifieri jiena kont wieħed minn ftit kandidati li kont ħadd il-ħalfa tad-dikjarazzjoni ta' kemm infaqt. Infatti, kont tajt ir-receipts kollha insu għandna x'inha kelli budget u semrit u ħadd ieħor ma nafx għamel. Imma wkoll f'dak il-moment partikolari, irrispettivament li kont ma' partit partikolari. Jider ċar li minkejja dak kollu u jien nemmen li hawn ħafna Maltin ta' kulur politiku differenti jew anke li m'għandhomx kulur politiku li jaħsbuha l-istess u jarfu hawn ħafna nies fit-triq li jarfu x'huma l-problemi. Ekku, mela. Ir-realtà u se niġi għal klipp ieħor partikolari, ir-realtà hija li il-partiti politiċi jidru li daw l-affarijiet jagħmluhom għat-tokenizm biex ikollhom tarka. Taqbel mija jew taħseb li qed tinsaġġera? Iż-żewġ partit il-kbar għall-inqas, għax iż-żewġ partit il-kbar kif taqba' tgħid ma tantx għandhom elbow room fejn jiċċaqlqu, ma tantx jistgħu jimplementaw tibdil fil-pajjiż. Tajjeb, għax qegħdin. Għandhom il-poter f'idejhom. Għandhom il-poter f'idejhom. Issa li jisu hemm naqra distak bejn żewġ partiti li forsi partit minnhom il-Labour Party li qed fil-gvern għandu naqra iktar elbow room biex jiċċaqlaq. Ma sakemm iż-żewġ partiti qegħdin ras imbras, ma tantx tista' tieħu riski billi tkun qed tifhem tagħti xokkijiet billi tagħmel affarijiet drammatiċi wies. Allura eħen, hawnhekk naqbel miegħek perfettament, sakemm inti partit żgħir, ovvjament għandek il-libertà, għandek ix-xamplat li tista' tgħid ċertu affarijiet waqt li l-partit il-kbar. Idealment meta jkollok xi ħadd hekk, mhux bil-fors bħali għax hemm kandidati oħrajn ħafna iktar validi għandhom li jitkellmu fuq affarijiet ta' importanza nazzjonali joħorġu ovvjament bħala indipendenti, ħalli ma jkollokx ix-xkiel tal-partit il-kbir warajk, imma s-sistema ta' Malta nafu li kull min joħroġ indipendenti. Iċ-ċansis tiegħu terġu' ma eżatt. Biex naqflu dil-naqflu iċ-ċof fuq dal-argument politiku. Ellen Dejdun illum 2018. Inti għandek familja, għandek tħares lej u d-dim, għatfadallek ħajja f'd-dinja bħal ħafna nies oħra. Żgħir, ma ovvjament għandek ċertu interess lej pajjiżek, għandu ċertu interess. Ekku.
Għandek tama fi s-sistema politika Maltija, jew tliftkul tama kompleta. Ħanejdek, ħanibda bil-pożittiv, għax ma nixtieqx inkun wis pessimist. Jiena naħseb bħala persuna iktar ottimist minn pessimist. Naħseb li llum veru l-ambjent u mhux qed nitkellmu tokenizm, mhux l-ambjent fis-sens il-karta mal-art. Naħseb l-ambjent naturali in-nies hemm barra għandhom apprezzament naqri iktar. Ħanibdew min-nies hemm barra. Għax anke pereżempju meta tiqgħu siġa minn mat-tul ta' triq. Anka tara l-backlash u r-reazzjoni tan-nies. U tara anka nies miż-żewġ naħat, ora jħallihom id-diehards għax dawk dejjem ħajbqgħu jaħsbhom, imma tara nies miż-żewġ naħat jitkellmu b'ċertu mod. Jiġri naħseb kuxjenza nazzjonali hawn naqri iktar. Issa għas-sistema politika ma tantx għandi tama sa kemm ħanibqgħu bis-sistema kif inhi li tħeġġeġ li jkollok biż-żewġ poli, żewġ ġganti, tajjeb ma tantx hemm ċans li tiċċaqlaq. They both depend on big business, jiġifieri għall-finanzjament, jiġifieri jridu jaslu f'ċertu kompromessi. Jiena, if you had to ask me, would I do it again in 2009 li nikkandida ruħi? Nejdlek Iva, imma perhaps konna nagħmilha b'mod naqra differenti. Fis-sens. Okay, differenti. Differenti li ma kontx nibża noħroġ b'mod indipendenti. Jiġifieri. Għax jilla ħrixt, ma tifhem mhux għax qed ngħidlek ħrixt mal-Partit Nazzjonalista, ta' jiġifieri mhux dak iż-żmien sib ta' post, imma naħseb kont noħroġ b'mod indipendenti għax kien hemm nies li kienu jaraw fija ambientalist u għax ħrixt ma' partit politiku partikolari ovvjament ħassuhom diżappuntati u dik inħossa li l-ċertu nies iddiżappuntajtu. Ej għanduru fuq fatt li inti kont bdejt tikteb kull nhar ta' ħadd fejn kont tiffoka fuq problemi ta' użu ta' art. Ta' użu ta' art. U da kont fost l-ewwel nies, naħseb kieku kell insemmi tnejn minn nies li kienu jikbu u għadhom jikbu regolarment fuq dan suġġett, hemm minn u hemm James Dobono, dan huma żewġ pilastri li jikbu fuq dan l-affarijiet. Kontu tikbu u għadkom tikbu sa ċertu punt hemm mod mhux appassjonat biss imma hemm b'ċertu rigorizità u focus. Imma mbagħad ġara xi ħaġa li ovvjament inti tkellimt fuqha. Ġara xi ħaġa li il-problema ma kienx jekk hemmx żvilupp illegali, għax din hija xi ħaġa li kważi hija xi ħaġa li kulħadd jaqbel m'għandux issir. Imma issa qed nitkellmu dwar xi ħaġa differenti. Qed nitkellmu dwar żvilupp legali. L-problema hija li mhux għax li huwa legali, iżda li l-policies huma ħżiena, jew l-policies huma assolutament radikoli. Ekku, permissivi wis. U naħseb jien l-ewwel pass biex tinfetaħ din il-permissività u mhux qed ngħidlek kien l-uniku pass, kien fl-2006 tal-local plans. Ekku. Umbagħad kellna l-interpretazzjoni ta' dan local plans, l-opinjoni tiegħek. Le, naqbel perfettament jiena l-ewwel wieħed li kritikajt naħseb l-iktar mod aspru ta' 2006 revision tal-local plans il-famuża scheme rationalization, għax anke li sem huwa naqa' miżnomer jiġifieri kif jgħidu l-Ingliżi tajjeb, naqra misleading, jiġifieri għat-tabla ħabel. Infatti, dal aħħar ftit snin u anke James Debono qabad magħha, qisu kull darba li nisimgħu xi ħiel li jista' jkun li ħajjerġa' jkun hemm xi revision of local plans u immediately raise the alarm. U naħseb il-Gvern Laburista naħseb qisu u nittama li jisu tgħallem naqra minn dik il-lezzjoni ta' 2006 mill-backlash li kienu. Tajjeb li jisu he's very wary li jerġa' jgħaddim minn exercise simili. Issa mhux qed ngħid jiena għax m'iniex il-Gvern Laburista, mhux qed ngħid li ma jistax jagħmel xi ħaġa simili jew forsi he camouflages at something else, jiġri jaħbiha tajjeb xi ħaġa oħra, imma jisu qed joqgħod ħafna attent. Issa fuq il-policies, naqbel miegħek perfettament, għandna policies jisu xogħol tagħna ta' dawk li jipprovaw jiflegjaw dawn l-issues sar iktar diffiċli. Għax kif qatt inti meta għandek żvilupp illegali hija leħfef ħaġa. Tmur toħodlu ritratti, tagħmel rapport mal-era mal-MEPA, sorry, issa Planning Authority, min jaf kemm il-darba rapport għamilt rapporti jiena jiġri lajta fuq rasi. Għax dik oħra Malta, ħafna nies ma jridux juru isimhom. Jiġifieri jiena il-mara stess tgħid li inti blaħ jiġifieri toħroġ għonqok, min jaf kemm il-darba għamilt rapporti u ġieri rċevejt telefonati. Jiġri da fejsi post inti tagħmel rapport anonimu, mhux dejjem kien hekk. Issa mhux qed ngħid li issa huwa hekk ta' jiġifieri. Ejja nitkellmu ċar.
fil-waqt li nifhmu li ħafna nies jibżgħu għar-raġuni waħda. Jimxi anonim anke meta il-maġġoranza tan-nies li ċemplu ċemplu anke għand l-assa tal-pulizija u jien esperjenza jgħidha jien, ismek joħroġ il-barra, issa titkun tiġi ta' għawtqum kif tgħidha u tagħmilha. Imma r-realtà hija li raġuni għalfejn tan-nar ikomplu wara 11 jew xi kultant toħroġ ilhom waħda fis-sema nostra fil-għodu, hija kulħadd jibża jirrapporta. Qed nagħti eżempju tan-nar għax bħalissa għadna fil-vena u jien noqgħod f'post fejn hemm kważi seba' festi u b'xi mod jew ieħor nieħu pjaċir bl-istorbju sabiħ li jkun hemm madwar fejn noqgħod. Imma lil minn dak kollu, il-punt kardinali huwa li ma tħossokx li qisu hemm dejjem l-istorja tirrepeti ruha. Dejjem kulħadd jagħtik raġun. U fl-aħħar mill-aħħar qisu hemm ix-xmara u x-xmara tibqa' għaddejja u qatt ma. Jiena sir ċieniku naqra, jiġifieri sirt ma' żmien sir ċieniku. Għaddejt minn perjodi bħal Sant Augustine ta' niddubi ta' u hekk jiġifieri u kont numru ta' drabi li ħaniqaf. Imma mbagħad da' min jitwieled tont ma jmutx kwadru, fis-sens jiena demmi baqbaq. U nara ġustizzja ambjentali, nagħlaq għajnejja darba għax ngħid isma' ħa nibidel għax ma jistax ikun biddel l-affarijiet. Imma darba jiġri li hekk ta' wara ftit nerġa' ngħid, ma nafx ngħix u norqod fis-sodda u ngħid. Ġifieri min ikun hekk ġo fih, ma jistax jagħmel motiv. Semmejt Sant Augustine. Inti persuna li tini l-impressjoni li għandek element ta' hemm differenza jiddu hemm differenza bej li tkun religjuż u tkun spiritwali. Ħanti jomlok it-tnejn. Inti persuna spiritwali u religjuż. U ġieri kellna diskussjonijiet fuq hekk. U li diskussjonijiet li lili joġbuni. Imma inti bniedem tidher li bniedem li għandek it-twemmin nisrani, li mhix xi ħaġa straordinarja f'dal pajjiż, imma li koll għandek ċertu veduti konservattivi. Dak li jgħidulhom konservattivi ħa ngħidulhom tradizzjonali. Eżatt. Għax m'inhiex konservattiv pereżempju it-tip tal-Amerika li laqqas jemnu, pereżempju jemnu fil-ġenesi. Ma tix u l-evoluzzjoni ma jem. Tipo, jina xjenza, ma narax. Issa, hija xi ħaġa li jiena ovvjament taffaxxinani. L-soltu bniedem li huwa xjenzat, biologu, ikollu mbagħad twemmin nisran sekk qawwi. Jiena dal-konflitt apparenti speċi anka fija, xi drabi ġifieri I ask questions myself. U naħseb li wieħed isaqsi jagħmel mistoqsijiet dwar il-fidi tiegħu. Is-sejn l-istess ma isli l-nifsi wisq religjuż, speċi l-qudiss mur nar ta' ħadd, it-tfal ovvjament nipprova ntellaħħom fit-twemmin tiegħi, imma inġalhom isaqsu, jiġifieri u xi drabi niżgarra, jiġifieri meta taqbiż li. Jiġifieri mhux dak it-tip qed tifhem nipprova nkun prattiku naf li l-iktar affarijiet importanti li tgħix ħajja tajba li ma tagħmilx ħsara lil taħdejk and so on li tgħix. Daw mhux biss di miex bis morali nisranija, jew kol morali morali universali, universali. Nista biex ma ġeneralizzax b'ebda mod met ngħid li nisrani m'għandux moralità tajba jew nisrani m'għandux aktar moralità minn ħadd ieħor, ma tista' tkun rispettuż, tista' tkun raġel jew mara tajba u ma tkunx ma tħemminx. Jiena għandi nies fl-uffiċċju tiegħi u għandi ħbieb tiegħi li ma jemmnu f'xejn. Jiġifieri atei u agnostics and so on, and we get along very well. Jiena l-tip ta' persuna li nemmen li persuna atea jew agnostic għandu l-istess sa di tiġi l-kwestjoni tal-afterlife, jekk temmix fl-afterlife jew le. Imma għandu l-istess chances, ħa ngħidu għalhom hekk, probabilitajiet, he makes it to the afterlife, if there is an afterlife. As a person like me. Jiena nimxi pat, u ħadd teħor jimxi pat ieħor. Fuq dan il-punt, jekk xi darba jkun għandi xi diskussjoni dwar l-afterlife, nistiednek bħala biologu flimkien ma' nies li hum ovvjament teologisti, teologi u filosofi, ecc. Ħan uri klip li kont għamilt ftitilu darba ma' Kurt Sansone, kien dak iż-żmien jaħdem ma' Times illum qiegħed mal-Malta Today, imma ħanurik dal-klip partikolari li għamilt f'Times Talk, billi nagħtu riklam li Times ma jkun ġara xejn, ħan nisgħu dal-klip. U jiena xorta nemm li ħafna Maltin l-issju tal-ambjent hija importanti għalihom, imma mbagħad forsi mhumiex lesti jissagrifikaw l-għażla politika tagħhom tajjeb għall-ambjent.
dik li nemmen jena. Pero jena ħedu traffiku, u t-niġi stal-arja. Kella problema tal-power stations li l-lum bil-qalbal-gas più o meno is-solvit. Pero traffiku, jibqa l-ikbar problema ta' t-niġi stal-ajru, l-studju għara liħor jirrug dan. L-impolitiku, għat se jiprova jidaħħal xi miżuri biex aħna, jien intu ħadd ieħor, ma nużawx il-karozza tagħna. Ara, kif konna nitkellmu qabel, jiena wieħed minn dawk, niddeq nipponta l-swobba li nisma, ħa nitkellem fuq innifsi. Jiena bniedem li jiena addicted li l-karozza tiegħi. Jiġifieri jiena jekk ma jkun hemmx direzzjoni minn hemm fuq mill-politiku li jgħid l-isma' inti darba kull ġimgħa tgħid, titħalli għad-dar il-karozza, tajb mhux se ħalli għad-dar, dik waħda. Issa it-traffiku, l-ambjent, il-saħħa huma issues ta' importanti daqshekk. Nazzjonali importanti li ma tistax tasal bis-sistema demokratika tagħna taż-żewġ partiti, għax l-ebda parti kif qatt inti mu ħajdendel il-ġonġu mu ħajoħroġ onqu u jitlef il-voti. Allura jrid ikollok iż-żewġ partiti li jingħaqdu u jqabdu teknokrats, persuni li jifhmu fuq dak li qed jgħidu tqabba tiġi ħadd li ma jkunx bil-fors elett demokratikament u jieħu deċiżjonijiet diffiċli. Għax hekk iridu nagħmlu qed naslu fi-stat fix-xifer tal-irdum u mhux qed nindunaw. Tajb li aħna rridu post li pereżempju għada pitada, tajjeb il-ħadd wara l-offsinha laqqas għandek fejn tmur ħlief jinna f'post urbanizzat tara film bil-forsi jew promenad m'għandekx post fil-kampanji ġbit fal-tana rridu naslu fi-stat qas jafuhom dawn l-affarijiet mill-kodba biss jew jiftakruhom minna jew minn għan-nitt tagħhom rridu naslu f'dak l-istat. Hemmhekk rajna lil ndejdun ftit ilu dak littarament ftit ġranet jew xi ġimgħatej wara il- l-azur window ta' dwejra kienet weqed. U ovvjament kien hemm dal-isfond palli kieku aħna taqwa tal-pajjiż għamela kbira tlifna parti minn ġawra. Sfreġu, jisu x'isfreġu, li hemm sfreġu xejn. Ġi xi ħaġa naturali li kien kellha tiġri. Forsi pala nies li huma xjentisti jifhmu dal-affarijiet. Forsi ħafna nies li ma jifhmux hija. U għat nsemmi di dwejra, li matul daw l-axħar 50 sena, 60 sena, tlifna partijiet immensament zbieħ ta' pajjiżna li ħafna nies forsi ma jiftakrux. Ġifieri, qed nitkellmu fuq widien, qed nitkellmu fuq postijiet storiċi, qed nitkellmu fuq ukoll medet ta' art. Medeta, tlifna wkoll l-skyline ta' ħafna mill-irħula tagħna, tlifna wkoll partijiet mill-ixtut tagħna, tlifna wkoll partijiet mill-qiegħ tal-bajjiet tagħna, tlifna ħafna affarijiet. Dan l-affarijiet, din l-mistoqsija li tagħmellek, qatt mhux se jqanqlu biżejjed passjoni biex ikollna anke qagħdiet ambjentali iktar b'saħħithom. Iktar wisajn fil-support tagħhom għandna qadiet ambjentali li huma jinstemgħu u xikultant jidhru klassisti wist, snobbisti wist, ħanuża kelma bastardjata Angliża, ġifieri li ma jappellawx għal kulħadd. Ma taħseb li se naqsmu x-xmara Rubicon. Ara, għal nies bħalna li jiftakruhom dawn il-postijiet li ntilfu anqanla. Għal-ġenerazzjoni l-ġdida, jenna rmet tfal tiegħi, jiġbenu għandi tifla ta' 10 u tifel ta' 7. Daw ma jafux jintilef u xijat jintilef. Daw illum tant medijin fl-affarijiet fil-gadgets tagħhom. U dik ngħidilhom se jien nagħmilha punt li fix-xitwa kull nhar ta' ħadd fil-kampanja, jiġbieri jrid tkun veru m'għaltem biex ma mmorrux. Ma l-ġenerazzjoni ġdida ma jqanqalhomx ta'. Il-ġenerazzjoni ġdida tant m'hemmx kuntatt kemm it-tfal tagħna tajjeb ma ngħidu minn 10 years l'isfel. Atraus range, da studio sempliċi kieku namlu dan, surveys, kem minnum atraus range, mux fuq tip ta, kem minnum atraus range. Tajjeb jew jafu kif tgħid pereżempju dak li jdulu helikoptera u dragonfly, kif tgħidlu bil-Malti, Marzep pereżempju. Kemm jafuhom dawn l-affarijiet? Jiġifieri il-battalja diġà nofsa metlufa, ħabba fek. Jiġifieri qed tifhem aħna nistgħu ntambrulhom isma' ibżgħu għall-ambjent meta tikbru għamlu hekk. Ara fuq ċertu affarijiet fuq il-bżonn li ħawlu s-siġar, fuq il-recycling u hekk, orrajt qed titambrulhom. Imma fuq il-bżonn tal-art hija xi ħaġa tant hija kif taqbad tgħid tal-art hija tanti. Ma l-fatt li tant Maltin illum għandhom l-opportunità li jsifru. Għax aħna
għal-naqsa ġenerazzjoni tiegħi li jiena akbar minnek naħseb 10 snin jekk mhux iktar. Il-fatt huwa li ma kellniex dak l-exposure għal barra. Illum it-tfal, it-tfal iż-żgħażagħ isifru, isifru waħedhom, jaraw pajjiżi oħra, jaraw xiet jiġri pajjiżi oħra, jaraw il-ftuħ, jaraw il-differenzi kbar. Dan ma taħsibx li jissensitizzhom ukoll. Ukoll, u għax tgħid isma' kif barra minn Malta pereżempju hemm daw Malta m'aħniex kapaċi jkollna pereżempju park. Riserv li għandu wardens ġo fih. Jiġifieri warden, Malta li xiri titik hekk bajnih miftuħin biex tik ticket għax fuq qaf żewġ minuti fuq hija l-online u mbagħad kulħadd għadda bis-sigaretti x'inhi pejjeb kulħadd għadda bis-sigaretti jisu xejn mhux xejn. Tifhem tarhom daw id-differenzi ma' barra. Senti semmejt l-NGOs. Punt tal-NGOs jimmilux ktibt artiklu. U kien hemm qabel miegħi u kien hemm minn miex. Li wasalna f'sitwazzjoni li l-NGOs dan l-splintering u l-fragmentation. Ma għatu għassala l-imkien, għanna naħseb li għanna l-lum għanna wis NGOs. Forsi l-aqdid ambientali li għajraw di, forsi mux kolli jaqblu miħaj. Irridu jinaqdu, naħseb inti taqbel miħaj, rajċi artiklu minti għak li darbat ta' di. Anka forsi għawek forsi ma naqblux, irridu naqdu ma aqdi toħrajn li mux strettament ambientali, ma li għandhom interess li l-art ma timbenix. Bħalxix per eżempju. Anka forsi ma min jaħdem in-nar. Anki forsi, jenet nuża l-forsi, xien għandi misgivings gbar ukoll bħalek tajjeb, anki forsi mal-kaċċaturi. Tanti hija kbira l-problema llum tal-użu tal-art li qed nifirxu dil-qbuta tal-bini ġoldan tajjeb, issa dak li jkun hemm barra l-awtoritajiet forsi ma jaqbix miegħi, jgħid li mhux qed joħorġu, mhux qed iwessaw l-iskemi ta' żvilupp. Imma l-policies tant huma permissivi, pompa tal-petrol law, agroturizmu law, kamra tan-nar law, li qed tinfirex l-qbuta xorta b'mod iktar sottili tajjeb, imma l-problema tanti kbira li qed mhux se nagħmlu front wieħed. Il-front jaqdu, xi tkun il-ġel ta' dal-front. Ta' dawk li ma jridu li nħallu art fl-istat mhux sviluppabbli, ma ngħidilx art virgin, għax Malta kważi m'hawx art virgin. Tajjeb, naħseb li hemm mixin, li hemm mixin għax il-kaċċatur. Min jaħdem in-nar, tajjeb, daw għandhom interess li ovvjament il-bini ma jersaqx lehom. Tajjeb, sa jiena kif għatlek għandi l-misgivings tiegħi għax il-kaċċatur ovvjament juża l-art għal ċertu skopijiet u min jaħdem in-nar għal ċertu. Imma nara wkoll benefiċċji, nara wkoll il-pożittiv fl-erjas tagħhom għall-ambjent, tifhem? Ġifieri Malta sirna u nagħlaq bdina, Malta ġejna f'istat tant ikraħ u l-istess mhux għax fl-aħħar snin, ta' kif qatt inti fl-aħħar 60 sena x'ġara fl-aħħar 60 li sirna rridu nagħmlu l-kompromessi biex insalvaw l-aħħar ftit ambjent li għandna. Dik il-ħaġa kera. Attent li ma ninterrompikx. Le, anzi, grazzi. Ħanna dwar break, qasir, pubbliċitarju, u wara nitkellmu fuq il-baħar. Is-suġġett li qiegħed tant għal qalbek li tant nixtieq niftaħ fuqu. Wara l-break pubbliċitarju jibqgħu magħna mala fl-istudio Ellen Dane Dunn. The Mediterranean Sea. Vast, blue, and at the center of the world. At its heart, the Maltese Islands, Malta, Gozo, and Camino. But there is more. Proudly standing just 5 kilometers south of Malta, rugged, remote, and rarely visited. Filfla, the least known of the Maltese Islands, with its unique biodiversity, and home to probably the largest seagull colony of the entire archipelago. Filfla is a protected marine park with its own fragile underwater ecosystem that surrounds the island and its shallow reefs. Hemm ikrajna filmat qasir, sfortunatament, naħseb kien ikun iktar interessanti forsi li nitkellmu bejnietna. Ta' Filfla, ta' Filfla program fuq Filfla, inti għamilt numru ta'
dokumentari flimkien maħattiħor ma kont fl-epicentru kif jgħid tat-terremoti li jittellaw daw id-dokumentari marbutin mal-ħajja tal-baħar ta' Gżejjer Maltin, rebħu numru ta' awards, imma ma nqogħdux nużawha bħala biex nuru kemm għandek medalji. Naħseb li ħafna nies ma jipprezzawx x'għandna madwarna. Dejjem jgħidu għaw postijiet żbieħ barra minn Malta, kemm hawn postijiet żbieħ. U ninsaw litteralment id-diversità, aħna jgħidu biodiversità. Għax jiena darba kont biologu wkoll, imma ngħidu biodiversità, ma diversità, ma r-realtà hija li d-diversità. Hija hemm, qiegħda hemm. U li forsi li m'għadix kif kienet. Imma naħseb hemm postijiet fejn hemm daqsxejn ta' reġenerazzjoni. Għidilna ftit fuq dal-esperjenza mhux biss akademika, manka esperjenza tiegħek. Le, naqbel miegħek perfettament li l-Maltin in ġenerali l-baħar ma jafuħx. Allura inti jekk xi ħaġa ma tafix ma tantx tista' tapprezzha. Il-Maltin, per eżempju, anka tfal, mhux it-tfal biss, il-Maltin ġenerali ħlief il-lampuka. Xi sargu l-emmolaw, u xi ħut in ġenerali tonnu hekk, ma jafux, jiġifieri ma jarfux il-baħar, ma jafux il-ħut, ma jafux x'inhu huma l-problemi, ma jafux li huma l-postijiet iżbieħ. Jafux biss saqadhom meta jinżlu jew mu ftit, saqadhom. Bi ħaġa oħra li qatt ma fhimt jien kif gżira għandek ħafna relativament nies li ma jafux jgħumu. Jiġifieri di fuq gżira hija ħaġa anke perikoluża jiġifieri tajjeb, ma qatt ma fhimt dik torik il-baħar minn dejjem kien jisu xi ħaġa tal-biża li għandek tirrispettaħ u ma tantx għandek tmur il-bogħod ħafna ġo fih. Kemm tixxarrab naqra biex taffi naqra misħana, imma daqshekk. Jiġifieri anke jekk tara l-ammont ta' diving li jsir f'Malta, għandek numru sabiħ ta' Maltin divers, imma daw naħseb jiena relativament għandek ħafna iktar barranin. Jiġifieri jisna noqogħdu lura milli nivvenċerjaw ġol baħar, lejna l-baħar jieqaf sal-mewġ. Tajjeb sabiħ li kollok flet faċċa tal-baħar, tajjeb sabiħ li tikri sambed u toqgħod tixxemmex insehom fuq il-bajja, ma kemm tara Malti jmorru l-baħar jilbsu maskla. U jmorru naqra l-isfel jażom maskla, m'hemmx għalfejn tiddajvja maskla, tajjeb u tara naqra u tinnoti. Jiġifieri dik naqbel miegħek perfettament. Issa din ta' barra u barra kemm hu sabiħ barra u da. Naħseb fit-termini ta' baħar, ħanejdu fit-termini ta' baħar, naħseb Malta second to none, alright, tgħid li ħut Malta naqas ħafna. Veru, dik tara differenza naqra, jiġifieri li naqas il-ħut. Imma jekk tara il-baħar mhux biss il-ħut, hemm ħlejja oħrajn, hemm il-ġeomorfoloġija, hemm il-landscapes, hemm il-topografija, il-viżibilità kemm hu ċar il-baħar Malta għandek viżibilità ċertu postijiet ta' 40 metru. Jiġifieri barra minn Malta diffiċli biex nifhmuha u għalhekk jiena meta jqum l-argument u ħajqum iktar bis-saħħa l-qoddim tal-land reclamation. Tajjeb, idu kemm f'dan pajjiżi jagħmlu land reclamation, l-Olanda, id-Dubaj, Singapore, bnew airports ħaħ fil-baħar kif aħna Malta għadna daqshekk lura fil-ħsieb. Jien taf x'ngħidilhom, barra minn Malta l-baħar jużawh bl-istess mod li nużaw aħna bl-istess intensità, jgħumu fil-baħar, jgħodsu fil-baħar, jistadu insu, daw postijiet li l-baħar rarament jintuża min-nies, ma jgħumux in-nies hemm ma jgawdux għall-żbuħija tiegħu. Ġimeta qablu rridu qablu like with like. Malta u għalhekk jiena dil-passjoni tal-baħar, tlifna ħafna fuq l-art. Il-baħar jisu l-aħħar frontiera fejn nistgħu nagħmlu xi ħaġa biex insalvaw li hemm. Tajjeb biex ma nirrepetux l-iżbalji li għamilna fuq l-art, mhux ħanejt tlifna kollox, xi nkun wisq imbagħad drammatiku, ma tlifna ħafna. Fil-baħar ta' għandna ċans jekk nagħmlu l-policies it-tajba x'issa mixin ġol baħar aħna. L-ekonomija, l-iżvilupp ekonomiku issa mixi bil-blue economy u l-blue growth li għandna li qed tibbuttana l-EU, mixin ġol baħar. L-hemm mhijiex l-iżvilupp ekonomiku, tajjeb iktar u iktar ħajkun ibbażat fuq il-baħar. Il-EU trid qed tħeġġeġ il-pajjiżi jagħmlu hekk. Bħal kull ħaġa oħra fid-dinja, jekk inti ma tkunx taf xi ħaġa, ovvjament ma tkunx tista' tapprezza. X'taħseb li għandu jsir biex minn xkunithom minn età żgħira, il-Maltin u l-Awċin ikunu jafu aktar. Jiġifieri inti semmejt xi ħaġa interessanti. Jiġifieri ħafna drabi anke meta tmur tikoll il-ħut. Xinu mal-ħut naħseb li sirna nafu daqxej forzi aħjar. Imma anke ma' affarijiet li ma' napprezzawx, li ma' nafux. Taħseb li hemm bżonn li anke f'dak li għandu xi qasam ma' talim. L-għamlu għandna ċertu talim li huwa tedjanti u pedantiku. Għandna jkollna iktar sforz biex da, u forsi hawnhekk l-NGOs
palman ta' għandek ċerti NGOs li jgħalmu fuq ċertu suġġett, fuq da' suġġett buċat jgħamlu bizzejed? Ek, naqbel miek perfettament, illum għaw terminu ocean literacy li għet jitħol ħafna, biġvi, Malta għadna naqra l-ura, l-Portugal għandhom il-Blue Schools Program. Dar ġima fis-sena daw, joħorġu tfal kollha mill-iskejjel. Tajb ġima skieħa, ja? U per eżempju joħduhom fuq dajsa ma' sajjieda. Jihduhom fuq dajsa tal-armata, jaraw kif jagħmlu l-petrols. Ma xjentisti jaraw kif jagħmlu l-istudju f'submarines. Ġimgħa sħiħa fis-sena fil-kurrikulum tagħhom xi ħaġa relatata mal-baħar. Aħna Malta textbooks tagħna għadhom wisq stil Ingliż u Amerikan nibbażaw pereżempju fuq il-foresti, tajjeb nagħlmuhom fejn jidħol l-ambjent, ovvjament, foresti, grasslands, mountains, ma Malta kemm għandna montani u foresti and so on. Dawrin bil-baħar, kemm hemm fil-kotba tagħna, jiġifieri, jiġifieri fejn jidħlu il-fieldworks, ċe it-tfal illum iktar ma jidħol fix-xjenza u so on. Inti għax inti professor Alan Deidun, inti wkoll qiegħed l-università. Ma dittib ta' influenza fejn inti għandek ovvjament iċ-ċans li inti twassal il-messaġġ mod li għax il-piramida minn fuq tibda. Tagħmel eviżi hemm widen għal dat tip ta' argument? Le, le, jien qed iwasslu x infatti hawnhekk minsemmiħna se ma jdejqx insemmiħ Professor Paul Patch, oraj professur l-università ma jaħdem ħafna mal-iskejjel ekoskola and so on. U l-istess messaġġ qed iwassal mal-teachers. Ta' kultant noħolqu attivitajiet għat-teachers biex anke nurhom xogħodda hemm biex jgħalmu tfal fuq il-baħar. Għax inti l-għallima xejn tgħidlu għallem naqra iktar fuq il-baħar. Jgħidlek xogħodda għandi, trid tihom l-għodda teachers. Tista' tini daqsxejn, kieku kellek żewġ affarijiet trid nistaqsik. Waħda fl-opinjoni tiegħek preżentament x'inhu l-ikbar teddi tal-baħar. Kieku kellek tgħid low tlet suġġetti fil-qosor, tlet suġġetti, tlet temi attivitajiet li huma ta' teddi tal-bar. X'issemmi? Ara, l-ankri, ħafna nies ma jindunawx bdi. L-ankri jaħsbu tal-vapur il-kbar biss. Ukoll, anka tal-ankri ta' dajs iż-żgħar. Malta għandna problema kbira bl-ankri. Tmur areas fej il-qiegħ fej qabel kien kollu alka, illum kollu toqob daqqiet tal-ankri għandna densità kbira wisq tal-ankri. Qed nagħmlu studju fuq hekk biex nipprovaw noħorġu miżuri tajjeb anke mal-awtoritajiet biex ċertu areas. Irid jiġi organizzat l-anchoring, mhux qed ngħidu ma jżawx iktar id-dajjes in-nies. L-anchoring isir bħal ma jsir barra f'ċertu żoni. Mhux titfa' l-ankra fejn trid u tella dawk il-bat ix-xuts tal-Posidonio u tgħid ara. L-alka hija dik li tagħti l-pulmuni għall-pulmun tal-baħar tagħna, hija l-coral reef tagħna biex nifhmuha, hija l-keystone, fl-arkata inti l-keystone il-ġebla tan-nofs. Jekk taqla' l-ġebla tan-nofs taqla' l-arkata u hekk l-alka. Tajjeb ma napprezzawx l-alka kemm titla' fuq ix-xatt fil-ħarifa issa tibda kemm tinten kollha nemus ma nindunax servizz qed tagħmel dik u żomm ir-ramel taħta u mbagħad ikolna nagħmlu beach replenishment għax telaq ir-ramel tajjeb bil-mewġ, dik iż-żomm kollox taħta tajjeb, hija breakwater naturali u fil-baħar titfa' ħafna ossiġnu insomma. Dik number one, anchoring. Two, plastics. Mhux biex naħseb di mhux qed ngħid xi ħaġa ġdida, illum hawn ħafna awareness tajjeb. Il-plastics għaliex għax il-plastics darba titfa'ħom fil-baħar trid bil-fors tixborhom inti għax inkella ħajibqgħu hemmhekk. U jiena l-plastik mhux iddejjaqni dik il-borża tal-plastik li nara, iddejjaqni l-plastik li ma narax, il-microplastik. U issa immorru għan nanoplastik, jiġifieri r-riċerka tibbuttani iktar u iktar għall-plastik iċken. Number two. U number three, naħseb ħatkun il-qudiem di xi ħaġa kbira, naħseb land reclamation. Naħseb land reclamation xi jiġifieri li nordmu areas tal-baħar biex noħolqu għar ġdida. Naħseb diħa tkun impatt kbir fil-futur, għaliex għax l-impatt iġu l-baħar ma jibqawlekx ferja. Inti per eżempju. X'inhi s-sitwazzjoni, semmi fulek, x'inhi s-sitwazzjoni dwar dak li għandu x'qasam ma tfih ta' skart fil-baħar, mhux qed nitkellem fuq plastik sa, tfih ta' skart qed nitkellem fuq dranaġġ, qed nitkellem fuq ħmiċ ieħor, x'effett jista' jkun. Ara dranaġġ illum on paper aħna nsaffu 100% mid-dranaġġ kollu tagħna. Għaliex on paper, għax kif anke ħareġ fil-mezzi tal-medja. Ġiri kollok problemi b'xuħut minnhom daw, pereżempju ras il-ħobs fejn xatt l-aħmar għawdex li daw għax jintremew ċertu skart fejn m'għandux tajjeb fid-dranaġġ, di ovvjament ikollha tintefa' u jonħroġ dak id-dranaġġ kollu. Dranaġġ irajta jien għax kont qed nodos hemmhekk. Waħda mill-ewwel impatti ċari li joħloq huwa li l-ilma jiġi mdardar ma jistax jidħol id-dawl u kull ħaġa li tuża d-dawl
tajjeb il-pjanti l-alka and so on fil-qiegħ, ovvjament dawn ħajmutu. Dak impatt wieħed hemm ħafna iktar impatti tajjeb għax jista' jkollok ċertu impatti oħrajn. Issa inti għad rimi ta' skart ieħor. Malta nistgħu narmu terrapien legalment ġol-baħar. Hemm post jgħidulu l-spoil ground, żewġ mili l barra mill-port il-kbir, fej l-iskart kollu tal-proġetti kbar li saru tul il-kosta, tajjeb Smart City. Midi, tajjeb il-proġett il-kbar mal-kosta, da kien ħarġu miljoni ta' tonnellati bil-barkun u marru hemmhekk fl-spoil ground u ntrema hemmhekk. Il-problema li hemmhekk hemm font jew kien hemm font ta' 115 metru, jiġifieri qed nitkellmu kemm 30 sular, 35 sular. Tista' timmaġina inti tiftaħ il-barkun u titfa' terrapien minn 35 sular, ħajinżel dritt taħseb jew ħajinfetaħ hekk. Jiġi l-footprint ara kemm kibret. Tajjeb, infatti hemmhekk hemm ħafna montanji żgħar ta' terrapien fuq il-baħar, fuq area enormi. Li jissaf post minnhom m'għadux 115 metru font, ġi 70-80 metru font, ġi għandek skyscraper żgħir hemmhekk, tajjeb. Ġi daw l-impatti żjutu hekk illum taż-żejt oil pollution fortunatament inqatat ħafna minnha. Fish farms jekk isir, jekk l-operat ikun mod responsabbli, jo so ħafna mill-impatti. Jiena dik nagħmel id-distinzjoni, mhux fish farm jew no fish farm. Jien nagħmel id-distinzjoni bej operat responsabbli u operat mhux responsabbli. Il-kondizzjonijiet qegħdin hemm, iridu jiġu osservati dik il-problem hemm iridu naħdmu. Okej. Ħanduru fuq suġġett li ovvjament jinteressa ħafna n-nies, huwa suġġett li jinteressa ħafna lilek. U ħa niġu għall-kwistjoni tal-bram. Issa aħna għadha s-sajf kellna aħna jkollna daw it-tip ta' ċikli. Ekku. Issa ħan niġu għalija, forsi tillumina għandna wkoll fuq daċ-ċikli u da. U għandna mal-mitej speċi tip ta' bram u ftit minnhom huma dawk il-bram li bil-Malti ġeluna nitkellmu bl-Arbi jew bil-Grik biex ħa ngħidu bil-Grik biex ma nitkellmu ma qabdux mal-Arbi. Ejt li xi ħaġa fuq il-bram. Il-bram għalfejn, ejja nibdew hekk, għalfejn ikun hemm daw iċ-ċikli. Ikollha sena b'ħafna bram. U sena, se tgħid li ma nafux. Le, ma nafux kompletament. Għandna idea u naħseb li qatt se nkunu nafu kompletament. Għax hemmhekk is-sabiħ tan-natura li hija komplikata u komplessa tajjeb biex aħna aħjar ma nkunux nafu kollox xi drabi. Insomma, ħantik eżempju ara. Dis-sena kellna outbreak, kif tgħid bil-Malti, outbreak, esplużjoni. Ta' bram tal-Moff Stinger, bil-Malti sfortunatament diħa oħra. Il-Moff Stinger hija l-iktar brama komuni li għandna fl-Parata għandna. L-iktar li d-dejja n-nies u mbagħad m'għandniex kelma Maltija li hija. Ngħidu l-brama aħna. Imma kuna għandix eżempju partikolari. Bil-Malti, eżatt. Dik kellna splużjoni u r-ritratti kienu meta deru r-ritratti kienu naħseb da xokkanti. Lejla ħar ta' April bidu ta' Mejju. U dik konna jisna predittjajnija, antiċipajnija naqra f'Jannar. Għax da' Jannar kena Jannar anomalu ħafna, bla xita, kważi xej xita, u sħun ħafna. U f'Ispanja tgħidu x'għandu x'jaqsam. F'Ispanja kienu sabu kellhom każ partikolari l-istess xi ftit snejlu ġalhom l-istess. U meta dan ġara kien wasal biex kellhom splużjoni ikbar ta' bram. Għax il-link jawa, meta ma tagħmilx ħafna xita fil-xitwa, ma jkollokx ħafna runoff minn fuq l-art, ħafna ilma jiżgula minn fuq l-art. U l-ftit ikelli jkollhom il-bram dak iż-żmien f'Jannar fejn jirriproduċu f'Jannar. Tajjeb, ma jinferix bir-runoff fil-bajjiet jibqa' kkonċentrat. Allura jkollhom iktar riproduzzjoni, tajb, u aħna konna dnija u konna korretti. Imma jkun hawn iċ-ċikli għax ovvjament il-ħlejja ħajjin bħal bram jirrispondu għal kambjamenti klimatiċi. Issa x'fatturi waslu jaffettwaw il-bram? Anka x-xita l-ammont ta' xita. Għax l-ammont ta' xita jaffettwa kemm jinżel ilma ġol baħar tgħidli. L-ammont ta' xita, temperatura tal-baħar, is-salinità l-imluħa tal-baħar, in-nutrijenti kemm hemm ikel fil-baħar. Jiġifieri li kell minn fejn jiġi. Jew jiġi minn fuq l-art, kemm nużaw fertilizers mal-kosta tagħna fl-agrikoltura li qed nużaw, ta' kollu jispiċċa nitrati u l-fosfati ġol baħar, tajjeb. Jiġifieri bit-taqlib tal-baħar kemm ikollok storms, ammonta storms, tajjeb. Ġifieri tant ikkumplikata l-ġigsaw li ma tistax tgħid, ħafna nies isaqsuni ħajkollna bram pereżempju bdew saqsuni minn April. Ħajkollna bram das-sajf? Ma nafx. Ma tistax tkun taf. Aħna nistgħu ix-xjenza tgħinna l-possibilità li nkunu nafu sa ġimgħa qabel.
min jgħidlek, ħan jgħidlek xarejn oħra, tliet xhur oħra jekk ikunu ġew ma. Inti semmejt punt interessanti. Semmejt punt interessanti li definitivament it-tip ta' klima li konna dik is-sena, fil-bidu tas-sena, mod speċjali fil-perjodu ta' riproduzzjoni. F'Jannar Frar. Jannar Frar, it-tina da' xejn taħjel. Sejġil qudiem, eżattament. Inqaxxi ta' f'Jannar Frar jew ikun hemm dat-tip ta' xitwa pjuttost kalma. Infatti is-sena ġi kollox bikri. Il-bahar jurik, per eżempju, minnu kacċatur jinduna mill-safar, meta jpassu x'tip ta' staġuni kienu, aħna nindunaw mill-bahar. Per eżempju, ċertu ħlejja, għax ċertu il-brama l-viola tidher is-sena kollha sfortunatament. Ħlif xi Ottubru Novembru meta tmur fil-font biex taħrab il-mewġ it-taqlib tal-bahar. Imma bram ieħor jidher biss fil-staġuni, per eżempju, bħalissa għandna l-qassata jew tal-lampuki, jew tal-lampuki għax tibda tidher fi żmien lampuki. Dik ma tniggis. Sabiħa ħafna safra tajjeb, imma l-bram jidher bl-istaġuni. Per eżempju, għandna l-luħ, brama bluna, living sailing boat, barketta di San Pietro, per eżempju, jgħidula, dik tidher is-soltu għal-rebbija. Tis-sena deret f'Jannar Frar. Kollox qabeż il-qudiem b'xahar xahrejn. Allora kol dik is-sabiħa tan-natura x'inti tinduna xi tiġri tibdil tajjeb mill-ħlejjaq kif jaddattaw. U interessanti li hawn pajjiżi fejn bħal kull ħaġa oħra tal- fid-dinja il-bniedem sar jaf kif jikola. Ekku. Ma Malta ma niġġi tradizzjoni għalkemm hawn min ovvjament jiddilitta b'dak tip ta' affarijiet, imma l-bram ukoll jittiekel. Jittiekel huwa sors tajjeb ħafna tal-kollaġin illum, u hemmhekk sejra l-iżvilupp. Illum hawn domanda enormi għall-kollaġin. U anka daw li jgħidulhom BAMs, Bioactive Molecules, molecules nużawhom anka pal anti-tumor and so on. U l-jellyfish billi għandhom biomassa kbira għandna ħafna minnhom, tajjeb huma sors tajjeb ta' kollaġin l-mmixin tajjeb. Issa inti semmejt tal-ikel, jien fit 2015 kontrajt esperiment tajjeb ħafna Milan, Flexpo ta' Milan. Kien hemm chef Taljan famuż li da' kull min kien għaddej kienet joffrilhom fried jellyfish mingħajr ma jgħidulhom li hija jellyfish tajjeb. Ħaqqu kellu għan-nies 95% meta saqsew qalulhom iva nerġgħu nieħdu second portion u ġbitna u ħasbuha klamari jew sitx. Meta reġa' mill-esperiment u qallhom minn qabel li huwa bram, 50% ma rridux iduqh. Jiġifieri, it's all in the mindset, issa ħaġa oħra aħna qed naħdmu ħafna fuq dawn il-famużi speċi aljeni. Li mhumiex speċi ġejjin minn Mars. Speċi aljeni, speċi li ġejjin minn ipra oħrajn. Minn ipra oħrajn. Ekku, ipra sħan. U li qabel kienu jiġuaw, imma kienu jmutu x'kien kisaħ wisq il-Mediterran, issa li qed jisħon, jiġuaw u jibqgħu, għalhom m'hemmx dak il-blokk qisu l-herdil, kif qed jiġu daw? Jew ġol żaq il-vapuri, ġol ballast tanks, tajjeb, jew jomu mis-Suez Kanal, jew waħlin mad-dajjes, tajjeb fowling, jew inkella fl-aquarium industry. Inti llum saru moda li jkollok marine tank id-dar, tajjeb anke jien għandu wieħed żgħir, jiġifieri, u inti l-ħuta kibret wisq. Ma toqgħod lok ġottank jew ħassifer ma tistax titmaħħ u tħarraba. Naraw ħafna ħud diħelek. Tajjeb, issa l-istess, bħalma minna bil-bram bi-spot di jellyfish, qed nipprovaw noħolqu kultura ta' naqra iktar awareness fuq dawn l-aljeni għax jidhru affarijiet ġodda u sbieħ. Imma minnhom li huma toxic jibgħatuk id-dinja l-oħra, jiġifieri jekk tmissom letteralment ċertu speċi ta' pufferfish, numru ta' nies imutu kull sena. Tajjeb, ħabba nuqqas ta' awareness għax jittieklu daw il-ħut. Jew huma venomous, jiġifieri tista' tikolhom imma tittoqgħod attent kif tmissom. Bħall-iskorfan biex niftehmu l-lionfish waħda minnhom li qed toqrob lejn xtutna f'tiftit, tajjeb, ġed noħolqu awareness u dak kollu citizen science. Jiġri naħseb hija xjenza bl-iktar mod demokratiku. Ġri li inti mhux tgħallem għax iddejjaqni l-kelma tgħallem, trawwa min-nies. Bil-basics ta' xjenza. Kif tista' ssir li? Le, citizens. Ġri inti taħseb li fdal qasem l-università, il-gvern, il-fisheries, il-stakeholders qed jagħmlu. Aħna ra, infatti hawn kien ġibt kopja tiegħu. Aħna ħloqna daw il-posters li huma laminated allura huma waterproof, jista' anke bniedem jekku diver itaqbu da u jniżlu miegħu underwater, hawnhekk hawn 36 ħuta kollha ġodda għall-ibħra ta' Maltin, ngħidulhom fuqu dita spot dejlin fix il-ħuta minn fejn ġejja jekk hux ġejja minn naħa tal-Lvant jew naħa tal-Punent, għax aħna qegħdin fin-nofs, allura nilqgħu ħut miż-żewġ naħat mhux ħut biss, għax għaljeni mhux ħut biss tajjeb, nagħmlulhom website, nagħmlulhom social media page, nagħmlulhom SMS. Kull mezz possibbli, smartphone app,
Jiġri, u noltu xi drabi aħna fis-sajf qed ngħidlek ikollna qabdu n-nies jgħinuna għax tant jidħlu rapporti, u rapporti aħna rridu narawhom għax rridu kollhom quality control. Mhux ġew qed u jgħidlek isma' jirrajt balen hemmhekk u taċċettah. Jiġri rridu kollhom quality control. Imma n-nies din il-ħaġa ta' spot di jellyfish. U spot di jellyfish issanka fuq il-bajjiet tagħna dawn mill-boards. U spot di alien fish naħseb xi ħaġa li laqtithom ħafna. U l-level ta' parteċipazzjoni huwa kostanti. Dan irċievu ħafna rapporti minn anzajjieda jgħidlek nistani kollha dirruta. Da xi tarif għal min ovvjament ikun hemm barra qed jgħum jew fuq dajsa jew inkella fuq da u jkollu gidma ta' brama li qasjaf x'hix perikoluża jew le. Wiex għandu jagħmel mill-ewwel. Apparti kulħadd jaf li għandek jew titfa' daqxej basla jew l-lumija jew il-credit card, ma realistikament inti tissemmi l-possibilità li jkun hemm ukoll bram li huwa toxic. Ara, l-unika każ ta' brama ta' persuna li mietet bi brama fil-Mediterran kien bil-Portugiż Man o' War. Li Malta tidher imma fir-rebbija deret darb tgħid is-sena tajjeb titħol mill-Atlantic. Meta jkun hemm riħ qawwi ġej mill-punent, tibbutta mill-Atlantic u tasal saw jiġifieri. Imma aħna ħloqna da Sting Treatment Booklet tajnih lil-lifeguards kollha fuq il-Blue Flag Beaches kollha ta' Malta, jiġifieri il-lifeguards kollha ta' Malta u hekk nixtieq nirrangrazzja l-Malta Tourism Authority għax ti magħhom nagħmluha. U hekk nixtieq ninżalhom il-kappella għax tgħidli x'għandu x'jaqsam it-turizmu u l-bram. Isam naqra konflitt ta' interess ħanejdulu hekk iżhom huma ma jridux ibeża. Aħna ddejnilhom il-messaġġ u aċċettawh li aħjar il-messaġġ joħroġ informat min-naħa tagħna. Milli jkun hemm xi ħadd jibda jikteb u joħloq panic attack, joħloq qed tifhem ħafna sensazzjonaliżmu u aċċettawha u l-MTA huma partners fi' Spot the Jellyfish. Aħna ħloqna dal-booklet li jgħidlek speċi speċi x'għandek tagħmel. Inti tniggis mill-viola x'għandek tagħmel id-do's and don'ts. Da barra li jagħtant il-lifeguards jitniżżel b'xejn mill-web website tagħna ta' Spot the Jellyfish, ġwiri min irid jiggugla għasanat il-website għax tiggugla titla. Spot the Jellyfish tmurron fuq ix-xelluk tista' tniżlu b'xejn da tajjeb. U kemm jista' jkun kull sena nipprintjaw minn hu nqasmuh. Diki aħna ngħaddu l-messaġġ li l-bram sfortunatament da bħal meta tmur l-ispiżjar qed tuġa krasek. Ma tgħidux qed tuġani rasi u tikpillola li tkun. Irid l-ewwel jagħmel naqra dijanjosi. Jiġi aħna nipprova ngħidulhom in-nies għal dak il-ħin tkun ippenikjat u rrabjat, tajjeb li tniggist. Prova ifhem x'nigżek, prova araf x'nigżek, tajjeb, anke jekk ma taraħħiex, jekk xi ħadd ieħor ħdejk tniggess, jgħidlek mill-viola tniggest jien, iċ-ċansis huma mill-viola. Għax it-treatment huwa customized. E per eżempju, l-unika ħaġa li qatt m'għandek tagħmel huwa taħsilha bilma ħelu. Fresh water, l-ilma tax-xorb, dik qatt m'għandek tagħmilha. Għax iż-żejt lu ġieħ, jiġifieri l-ilma tal-baħar, fil-każ tal-viola tuża bikarbonat jew baking soda. Tħaltu mal-ilma baħar tagħmel isu pejs u tagħmlu fuqha. U kien hemm ħafna nies li qalu li ħadmet tipo kwarta u xi minuta għadda lu ġieħ. Tajjeb jiġifieri imma treatment mhux għall-kollha l-istess, għal xi ħut il-ħaljot u oħrajn le. Fadlilna l-aħħar parti tal-programm u x'taqt indur fuq ir-riċerka tal-ibra tagħna. Palissa inti ovvjament semmejt li diġà ħafna affarijiet, hemm ħafna affarijiet li qed tagħmlu. Imma hemm ukoll nixtieq indur fuq il-kwistjoni. Ġaġa li disemmejt mhux għax jiena fastek inkollu semmi l-importanza tal-alka fl-ibra tagħna. Semmejtha bħal kieku kienet huma s-siġar tal-Amazonja, huma il-pines tal-Alpi, huma tista' tgħid il-pjanti li nsibu fl-isteppa tal-Ukrain u tal-Russja. Dawn huma dinija tista' tgħid il-mamma u tal-baħar mhux hekk? Il-life givers jiġri kkaverjaw 2% biss mill-qiegħ tal-Mediterran kollu. Għax din hija speċi endemika tal-Mediterran, ma ssibha l-barra minn ġibilta ma sibiex. Ġri hija xi ħaġa tal-Mediterran, Neptune grass u din life giver. Din ngħidulha keystone species, għax ħafna speċi ddependu fuqha. Titlaq l-alka, ħafna speċi jitilqu jew ibatu għaliex tagħti l-ossiġnu. Ma nindunawx li hija natural breakwater li ruq tagħha jipproteġu jnaqsu s-saħħa l-qawwa tal-mewġ u ġejja attakka. Isom il-mangroves biex niftehmu. Ħafna nies ukoll ma jafux li din l-alka hija protetta. Grazzi ukoll għall-fatt li hija tista' tgħid imniżla bħala speċi importanti. Prioritarja. F'direttivi partikolari tal-Unjoni Ewropea. U għalhekk ċertu proġetti ma jistgħux isiru hekk kif irridu jew jixtiequ huma. Ekku. Inti taħseb li di se tkun waħda mir-raġunijiet għalfejn ċerti proġetti maħsuba li jistgħu jsiru
mhux se jsiru? Jiddependi l-iskala tal-proġett. Hemm ċertu proġetti intallimt mill-esperjenza li ma jistgħux jitwaqfu. Jiġri ċertu proġetti tas għandi dwar skala nazzjonali kbar. Ma jistawx, jiġifieri jiena kont involut jiġifieri b'mod tekniku f'ċertu proġetti u ovvjament inti tagħmel xogħolok u tgħid isma' hawnhekk hawn din l-ispeċi, hawnhekk hawn din l-habitat, tagħmilha, imma min jiddeċiedi rid jiżen isma' is this worth sacrificing, is this worth. F'ħafna proġetti l-alka jiġifieri tingħata importanza kbira kif għattajjeb inti bħal speċi protetti oħrajn. Imma ftit hemm speċi li huma protetti sal-livell tal-alka, ftit. Aħna kellna battalja. Werbaħnija ftit snilu, sa xar snilu werbaħnijek, xini, li qabel kienu jitnatfu, inverted commas, il-bajiet tagħna mill-alka, is-sena kollha. U dik hija ħasra, ħsara kbira u m'hemm bżonna. Konna wasalna f'kompromess, isma, ibdew natfu l-bajiet qisu għall-mejju meta jibda joqrob l-istaġun tat-turistiku, ħallihom tul il-ħarifa u tul il-bqija tad-dan tal-xitwa. Għalfejn importanti li jitħallew? Importanti li jitħallew, iżomm ir-ramel hemm taħt, allura minn aspett prattiku tajjeb qed tippreservaw aħna ftit għandna ramel f'Malta 2% biss mill-kostejja ramlija tajjeb, qed tippreservaw mhux titlef il-wiċċ tar-ramel bil-mewġ bad ikun nagħmlu beach replenishment. Tajjeb dik waħda. Mill-aspett ekoloġiku għandek komunità ħajja tgħix ġo fih dak li jidru darba tidher l-alka u tibda tkissru u dawk darba jinxfu il-wera. They're blown inside. Tajjeb, u waslu għas-sand dunes, għall-aram tar-ramel. L-aħħar mistoqsija li nixtieq nagħmellek hija dwar dak li bl-Ingliż, insomma, bl-Ingliż ngħidu l overfishing, il-fatt tal-ħut. Inti semmejt fil-bidu parti minn dal-programm li l-pratana għandhom diversità enormi, mhux isbaħ mill-pratana, vera l-ħut naqas. Dil kwistjoni tal-overfishing, dil kwistjoni li għandek speċi li tista' tkun jiena. Mhux l-ewwel darba li anka kilt ċertu ħut u tgħid dal-ħut tajjeb veru tajjeb quddiemek, imma ma naħsbux li huwa żgħir li jinqabad qed nitkellem fuq biex spat, qed nitkellmu fuq ċerna, qed nitkellmu fuq affarijiet oħra, inti ċertament issemmi iktar speċi milli nista' nsemmi jien. Imma l-implementazzjoni ta' ċertu standards u l-overfishing. Kemm huma sejri dawn l-affarijiet? Le, l-overfishing hija problema kważi ngħidilha endemika tal-Mediterran. Illum anke l-EU, anke l-Kummissarju Carmelo Vella, u din naħseb kienet xi ħaġa għastennejta li hu stess ħaj ammettiha li hemm problema fil-Mediterran bl-overfishing. Infatti minn għalija rajt li xi 97% tal-istocks, ġifieri tal-ispeċi differenti taħud fil-Mediterran huma overfished. Ġifieri hija problema tal-Mediterran, Malta mhux eċċezzjoni. Ġifieri il-problema hija li ovvjament għandek, għax ma rridx nitkellem biss bil-kappell xjentifiku hawnhekk, għandek min jaqla lejx inti jew mis-sajd. U għawwek naħseb li mhux huma l-problema, ħan nispjegalek. 95% tas-sajjieda tagħna huma small scale fishermen. Jaħdmu b'dajsa inqas minn 12 metru. Dik hija d-definizzjoni. U mbagħad għandek il-ftit l-oħra li għandhom dajjes ikbar. Daw in-nies illum huwa rrikonoxxut li small scale fishing huwa fishing sostenibbli. Dak it-tip ta' fishing irridu nibbuttaw, tajjeb, għax daw in-nies għandhom lejxin tagħhom minn hemm u fl-istess kien l-impatt tagħhom mhux kbir daqs industrial fishing. Issa ma jfissirx tajjeb li mbagħad inħallu l-small scale fishermen jagħmlu li jridu. Jiġri jridu nħallu għall-lavori għall-kontribut ekonomiku huwa minimu, għax dal-argument jien ukoll ma nifhmux. Is-sajd u l-bidja inqas minn 1% tal-GDP. X'jiġifieri mela aħna nikkalkulaw kollox bil-valur ekonomiku tiegħu. Ġifieri tista' timmaġa mar sa xlokk inti mingħajr is-sajjieda, sa jiena kif għatlek inħobb il-baħar, irrid iktar ħut fil-baħar. Xjentist, imma mbagħad napprezzaw ukoll ix-xogħol tradizzjonali li jagħmlu s-sajjieda, l-small scale. Apparti l-importanza li l-proteina tal-ħuta hija fost. Ma nikluġ biżejjed ħuta aħna Maltin, ma nikluġ biżejjed ħuta, qed nara mitfall tiegħi, issa qed titjhom ħuta. Għandi ħin għall-mistoqsija qasira partikolari. Hemm xi success stories, pereżempju jgħidu li ċerti speċi qed jirritornaw, ċerti speċi sparixxew. Hemm xi aħbar pożittiva fuq l-orizzont? Ara, milux smajb di tar-rizzi li għanna problema bil-rizzi, għanajlek il-pozittiv. Tar-rizzi li jisna raġa għanna problema bil-rizzi li għet imajnaw u bil-nakra. Jafem xi marda tan-nakra, jġvi li għet tisparixxa n-nakra. Nakra bebbuxu kbir, tajjeb, qabel kienu jipitru fuq. Jien naħseb ez-success story huma il-fkieren. Barra li kien ovvjament is-suċċess issa tan-nesting il-ġnejna, tajjeb fuq mid-bajda xi 111.
il-ammont ta' fkire li qed nintaqgħu magħhom fl-ibħra tagħna, il-fkire anke f'ċertu bajjiet li kienu abbandonati fil-passat, mhux Malta biss, qishom qed jirritornaw f'ċertu areas tal-Mediterran u anke l-awareness li s-sajjieda għandhom. Ħafna sajjieda fejn qabel sajjied kien jaqbada jikola jew ibiħħa l-monti, tajjeb sal-80s, tajt jikol tmur tixi l-dej biex tagħmel soppa tagħha tajjeb. Illum ħafna sajjieda imorru fl-qdiet tajjeb, imorru il-Fisheries Department, isma' qbadna din. Kif se nagħmlu tajjeb u mhux huma jippruvaw jaqalgħu il-lenza għax jafu li jkunu qed jagħmlu ħsara. Illum hemm dik l-awareness, jien naħseb li fejn jidħlu fkieren u fejn jidħlu d-niefel. Il-problema li daw saw speċi li huma karizmatiċi. Għalhekk is-success story, speċi li aħna nħossu lejhom empatija. Qed tifhem? Speċi li ma mhux daqshekk karizmatiċi jew li ma tantx nafu fuqhom sfortunatament, ma nirriservawhomx dik is-simpatija kollha. Naħseb li rridu nkunu naqri ktar qed tifhem, nkunu nagħmlu conservation u nibżgħu l-ibħra tagħna across the board, mhux biss ma' min huwa simpatiku għalina mal-karizmatiċi. U fuq dak il-punt fejn qed tenfasizza it-toleranza lej speċi ta' kulur u forsi wkoll twemmin differenti. Nirringrazzjak talli ġejt fil-programm, nirringrazzjak talli aċċettajt li nistaqsik mistoqsijiet mhux biss fuq l-ipprajza fuq affarijiet oħra. Nispera li konna opportunità oħra. Nirringrazzjakom talli kontu fuq TVM illum extra. U l-aħħar parti tal-programm nixtieq ukoll inkompli parti mid-dokumentarju li ħaparti u kien bħal mużajt qabel l-epiċentru biex isiru daw dokumentarji fuq il-fauna u l-flora tal-ibħra tagħna. Grazzi tal-li kontu magħna nhar il-ħamis fid-19:10 fl-istess ħin.